Il-kap nazzjonalista Adrian Delija mar jikolant is-suspettat mandant fil-til ta' Daphne Caruana Galizia in-negozjant Jorgen Fenech fir-razzett tiegħu ħaż-żebbuġ. Xeddan il-middleman fil-til Melvin Toma li jingħata l-maħfra presidenzjali bil-kundizzjoni li jgħid il-verità, hekk fit-tnejn filgħodu komplet il-kompilazzjoni ta' evidenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech. Meta kienet jiġi mistoqsi mill-avukat u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, Melvin Toma xedt li darba Jorgen Fenech qallu li Adrian Delija mar jikolandu. Mid-dera Adrian Delija saqsa lil Jorgen Fenech jekk jistax imur ir-razzett li bes shorts minn flok suit għal Toma fuq il-pedana tax-xhieda. Melvin Toma taħt ġurament qal li ma jafx jekk Fenech kien xed jikdeb jew inkella biex juri kemm għandu kuntatti. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Keith Arnaud u l-Ispettur Kertzara preżentat aktar recordings li ttieħdu minn Toma f'konverżazzjonijiet li kien ikollu ma' Fenech wara inqatlet Daphne Caruana Galizia. Wara nstema' ir-recording l-Ispettur Arnaud beda jsaqsi lil Toma fuq il-konverżazzjoni li kellu ma' Jorgen Fenech. Toma qal lil Fenech: "Int għandek minn fejn toħroġ Jorg." Fl-isfond li Toma argumenta li kienet jaffaċċja l-eżekuturi jekk kif skont Toma li Jorgen Fenech l-allegat eżekuturi ma kinux jafu bih. Toma qal li Fenech kien qallu li l-mowbajl li sabu fil-baħar ħdejn it-tinda tal-patata kien ta' Chris Cardona. Irrakkonta wkoll kif darba Jorgen Fenech qallu li l-aħwa De Giorgio meta lestew mill-qorti u kienu fil-van tal-ħabs bdew jgħidu biex issa jitfu kollox fuq Cardona, bil-gwardjan tal-ħabs li kien magħhom fil-van irrekordjhom. Intant taħt ġurament Melvin Toma rrakkonta li darba kien ħdej Jorgen Fenech u beda jsajjar ħafna nies. Tela u ftit wara Fenech ċempillu biex iġiblu l-ħobs. Xintaħ il-ħobs ra raġel li ħares minn wara l-bieb u kien Silvio Valletta. 30 wara Fenech qal lil Toma li Silvio Valletta qallu li Melvin Toma mhux ġdid għall-pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.